Serata tajba nilqakom għal prime time l-lum 2 ta' novembru xar ġdid u ġvera bdejn il-bira u jekk tikkalkulaw sew tirrealizzaw li fadal biss 59 ġurnata biex tispiċċa is-sena 2021 u tibda s-sena l-ġdida. Minn hawn ftit ieħor ħanilgħabu l-logħba tagħna kontra 30 sekonda ċans tagħkom li terbħu l-flus cash, ir-regoli drajtuhom tal-logħba tagħna. 30 sekonda d-dispożizzjoni tagħkom, seba' domandi f'idejja, jekk jirnexxilkom ittuna ħames risposti tajbin, jirnexxilkom terbħu l-ġakpot tagħna li jkun fi flus cash. Il-mistiden tijaj il-lejla meju li liġej jalaq 37 sena. It-tini wilt fosterba aħwa, wieħed mill-iżgħar ministri tal-Kabinet Malti. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Industrija, l-Onorevoli Silvio Schembri. Serata tajba. Sellim lekom. Kif inti? Mhux ħażin, nsellmu l-Neli wkoll xek. Neli bħalissa dejjem rieq. Jiena se mhux bħalissa biss minn kif informatu. Dak is-sufan tħobbu ħafna. Onorevoli ħajkolli noħodlok id-dettalji biex nirreġistrak. Isem ukun jom? Silvio Schembri. Silvio Schembri. Data ta' twelid. 21st May 85. Mejju 85. 37 Mejju li ġej. Ekku, ekku. Fejn intwielet? Pieta? Pieta. Residenti? Alluqa. Alluqa. Professjoni? Ekonomista. Ekonomista. Silvio, jien għandi l-impressjoni li inti wieħed minn dawk li minn meta kont tfal kienet toġbok il-politika. Li anzi, pjuttost, l-għonni qed jiena ġej minn familja tal-politiċi, ġifieri kemm it-siju Charles Mangione u missieri għadu sindku sal-lum il-ġurnata. Però mhux xi ħaġa li kienu jimbuttawni għalija. Fil-fatt aħna eżempju qegħdin erbaħwa kif qed tajjeb inti fl-introduzzjoni ħadd minnhom hu involut fil-politika. Jiena dħalt fil-politika għaliex l-events tal-ħajja ġabuni l-hemmhekk, jiġifieri primarjament, kien meta bdejt il-Junior College u bdejt nara, minn dejjem kont nħaddem twemmin laburista. Imma dak iż-żmien li inti tkun żagħżugħ bi twemmin laburista ma tantx kont tkun milquh daqshekk fl-istituzzjonijiet bħal Junior College Università. U dik kienet ċaġa li ddejjaqna ħafna. U rrid tinbiddilha. U hemmhekk bdejt nidħol fil-pals u mbagħad ħriġt tal-elezzjonijiet u konna rbaħna dakinhar. Qed issemmi żmien il-Junior College, kont żagħżugħ ribellus? Ħafna. Ara jien il-Junior College kien naħseb wieħed mill-isbaħ żmien ta' ħajti. Hemmhekk rabbejt il-karattru tiegħi, għaddejt minn ħafna episodi. Kien żmien jiena kont imur skola tal-Knisja sekondarja u Junior College jisek tħoss il-libertà totali. Jisek għasfur, ħirex minn ġagħġa. Però kien dak iż-żmien li bnejt il-karattru tiegħi ħafna. Jiġifieri iktar naħseb mill-aspett akademiku u l-Junior College iktar bnieli mill-aspett ta' karattru tiegħi li tkun karattru sod. Jiġifieri llum il-ġurnata forsi għandi ħa ngħidu hekk oxra aktar ħoxna biex inkun nista' naqla ċertu kritika, naħseb bdiet tinbena minn hemmhekk. Kif kulħadd jaf, ovvjament illum il-ġurnata Ministru għall-Ekonomija u l-Industrija, però żgur qatt f'ħajtek m'għaddilek minn rasek li ħatkun Ministru għall-Ekonomija waqt pandemija. Naħseb l-ebda politiku Prim Ministru jew Ministru ma kien la jixtieq u lanqas jaħseb li ħajkun Ministru f'pandemija aktar u iktar f'pożizzjoni ta' Ministru tal-Ekonomija għax inti naħseb jiena il-Prim Ministru, Ministru tas-Saħħa u Ministru tal-Ekonomija. U ma naħseb l-iktar tlet setturi jahar u li kienu ċen sensittivi u kol waqt il-pandemija. Mot onest u bikliem sempliċi, kif tiddeskrivi dak iż-żmien? Li ara jien dak iż-żmien kien żmien li beda jinqala minn kollox u tħares lura u tgħid kemm l-isfidi tal-passat ma kienu xejn ikkumparat ma daw l-isfidi. Jiġifieri llum il-ġurnata li għext il-pandemija minn siġġu ta' Ministru tal-Ekonomija kienet esperjenza li tgħallimt ħafna minnha. Esperjenza li ġabitni nse kemm ħafna mill-affarijiet nieħduhom for granted. U mhux naħseb li biss naħseb il-verità l-poplu Malti Wawċi. Li isa d-dinja reġa' tagħmel offset restart fuq ċertu affarijiet. Ġieli kont tkun inkwetat ma torqodx? Le, kien speċjalment fil-perjodu tal-bidu meta faqqet il-pandemija u ġiet ħafna viċin Malta, kien żmien Marzu. Dak kien żmien inkwetanti ħafna. L-ewwel net jiena kont għandni kif il-ħadd Ministru tal-Ekonomija f'Jannar. Iġu qastejt kien hemm dak il-honeymoon jew running in. Mill-ewwel f'Marzu, ftit qabel Marzu bdiet faqqet il-pandemija, kellna l-ewwel każijiet f'Marzu. U dak iż-żmien kien żmien fejn inkwetajt ħafna. Li kellna ekonomija kienet b'saħħitha ħafna għadha b'saħħitha ma kien żmien li r-rapporti li kellna meta kien għajt li Prim Ministru preżenta għandna r-rapport. Rapport xejn sbieħ. Kienu jgħidulna li jisma' hemm
50,000 persuna ħatitlef l-impjeg tagħha. 50,000 huwa ammont kbir. Inksaħtu, jiġifieri li inti tkun Ministru tal-Ekonomija u tibda tara quddiemek timmaġina persuna minn kull erba' aħna għandna ftit iktar minn 200,000 jaħdmu. Persuna minn kull erba, immaġina, ħatitlef id-dħul tagħha. Jiġi bdejt nara li dak kollu li rnexxielna nibnu, kont ilna nitkellmu fuq ekonomija b'saħħitha. Ħajqa kollox meta jien Ministru tal-Ekonomija. Meta rajt ċaqta dan? Ara jiena rajt ċaqta dan l-ewwel net li kien hemm il-willingness anke bil-qatt li kienet kollu mal-Prim Ministru li rridu nagħmlu dak kollu li kien hemm bżonn sabiex ngħadduha. Il-fatt meta bdejna naħdem il-miżuri flimkien ma' nies oħra bħal wage supplement, vouchers u postponementi u affarijiet oħra, bdejt nara li ħakka jkun hemm rispons tajjeb ħafna lihom. Il-fatt li konna f'pożizzjoni anke ekonomika b'saħħitha u allura stajt nagħmel ċertu miżuri kienet ovvjament ta' soljev kbir. U li meta bdejna nħabru l-miżuri u ndur id-nies mal xalk waqt il-pandemija fajna nduru nisu niltaqgħu ma' nies fin-negozju ma' nies normali, kien hemm dik il-sens ta' pożittività xorta. Jiġifieri minn kejjel kien hemm il-biżgħu tal-inċertezza, ma' kull min bdejt niltaqa', kulħadd tofra li tal-biberija u niftakar moment partikolari meta laqajna l-stakeholders flimkien, kien moment li jiena qed tiewa ħanadduha għaliex il-moment li kellek il-min iħaddem u l-min jirrappreżenta l-ħaddiema qegħdin ngħidu l-istess diskors li mhux kulħadd jiġbed biex jara l-fera tiegħu biss kif jgħidu sal-ponta ta' mnieħru, hemmhekk qed tiewa di ħanagħmluha, ħanadduha flimkien u ħankun qed nagħduha b'mod tajjeb ħafna. Ħammur wara waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura rid nisma' r-rakkont tiegħek li darba kont irrakkontajtli meta kont biżbal biżvista nsejt tlibbes l-uniformi li t-tifel u ħadd l-iskola bil-piġama. Ħammur wara waqfa żgħira ta' riklami. Nilqakom lura għal prime time miegħi għandi l-Ministru għall-Ekonomija u l-Industrija l-Onorevoli Silvio Schembri, wieħed mill-iżgħar membri tal-Kabinett Malti, wieħed mill-iżgħar membri parlamentari wkoll għalkemm is-sitwazzjoni qed tinbidel nara. Qed tinbidel fimni sa meta tlajt l-ewwel darba fl-2013 kont inħossni wieħed mill-iżgħar kont ngħid wieħed mill-iżgħar illum. Grazzja tal-la għandna parlament u għandna speċjalment eżekuttiv, ministru, segretarju parlamentari, li jien mhux fula f'qara, imma pjuttost kważi wieħed qed nibda nsir wieħed mill-veterani issa. L-età ta' fetwak hekk taħseb fuqha jew le? Le tom, jiena l-età qatt ma rajta bħala xi ħaġa li żżomm lura minn nagħmel affarijiet. Jiġifieri eżempju niftakar meta kont il-ħadd ministru u kif kont qed ngħidu waqt il-pandemija, waħda mill-kritika li dak iż-żmien l-Oppożizzjoni bdiet tagħmel kienet isma' dan għadu żgħir ma jfimx ma jagħmilx affarijiet. Jiena qatt ma ħallejt dik il-kritika taqtali qalbi jew pjuttost dejjem naħdem iktar biex I prove them wrong. U allura jiena nħares lura lejn il-ħidma li għamilt u ma narax xi ħaġa li l-età li kieku kelli naħseb età ikbar kont nagħmel affarijiet differenti. Kollok affarijiet li tirranġaw ma mhux kwistjoni ta' età. Apparti li jien vera nisaj, però llum il-ġurnata jgħid kważi 20 sena fil-politika. Jiġifieri bdejt l-esperjenza żgħira. L-esperjenza tgħallem ukoll. Però iktar milli għax l-età, iktar forsi għax l-esperjenza u li bdejt minn isfel net. Jiġifieri mhux ħaħriġ l-ewwel darba u l-ħadd Ministru. L-iskaluni kollha tal-politika tista' tgħid lajthom tarġa wieħed wieħed. U allura minn hemmhekk titgħallem ħafna minn fejn bdejt u ċertu affarijiet x'rispett għandek turi f'kull tarġa. Silvio, llum il-ġurnata missier, il-kbira mel il-proċett, iż-żgħira kemm għandha sa? Żgħira għandha 3 snin. Ħafna jgħidu li t-tieni wild tkun iktar imqarreb mill-ewwel. Konferma kompletament. Jiena għandi t-tifel kbir kwiet ħafna. U sensittiv ħafna. U t-tifla ribelluża tigmandaj. Karattru naħseb iktar iż-żgħira tiġbaħ lili. Jiena kont imqarreb ħafna meta kont żgħir. L-kbir jiġbaħ iktar l-omu. U l-żgħira jew l-kbir? Kont insejthom bil-piġama u ħadthom l-iskola? Le, l-kbir. Kif kien iġrat eżatt? Jiena fil-għodu meta kienu iżgħar l-ewwel sena tal-iskola kont qed ħanibda noħodhom jien l-iskola biex suppost tal-inqas peress li nidħol tard id-dar u nitlaq kmieni tal-inqas ikolli dik in-nofsi jonqad tagħha magħhom. Però fil-verità kif nidħol karza nibda mill-ewwel bil-mowbajl nirrispondi l-emails u nkun għaljenat kompletament. Ġbja kan għaddi meħdej, nis jedu sma, rajtek sellimt lek asko konti jata, nkun jgħat fuq il-mobile. U kont jgħat imassal it-tifel, l-iskola, u daħin kun sejr daddy, u jgħina jgħat fuq il-mobile, insomma, dej. U bat wara, ma nafx kem il-minuta li għaddej, għetlu għajd li dzek jgħina.
Għalli, għalfi għatod dil-skola fil-pijama. Għarres, l-ura, il-marelli. Erġa soqlura, għedem xubiet, l-soqlura, għedem. Nsejdin biddillu. U s-soba, u għaj fakkar li ta' spess għanajdu għek. Fakkarti l-ek erġajt jien. Silvio, ġunju li ġej tal-10 snin miż-żewġ, le? Ekku. Il-mara Deandra avukat, li li dajem jgħidu li li vera biċċa xogħol ibsa u għadma ibsa biex terbaħ argument ma' avukat. X'tikkummenta? Ara, ħanejdu hekk. Jiena fix-xogħol tiegħi meta nkun irrid insolvi problema, sewa, ngħidilhom iġibuli x'avukati. Meta jkolli suġġett inkun irrid intawal id-diskussjoni, imur bl-avukati. Issa di l-avukati taf liħdu għalihom, però kultant narhom biex jiġġustifikaw l-eżistenza ta' xogħol tagħhom pjuttost iridu jgħodu jfittxu kull koma. U li tkun il-mara tiegħek iktar u iktar. Għaliex ikun hemm tendenza li jinsew ħafna affarijiet, però jiftakru dik il-biċċa żgħira ta' xi snin ilu allura tipprova tirbaħ lek l-argument. Allura ħafna drabi nipprova ma nibdix argumenti mill-ewwel. Fadlilna biss 30 sekonda, però ma nistax ma nsaqsix dil-domanda, kull min jafek jaf li inti juventin. X'tikkummenta naqra fuq il-fatt li ħallikom Ronaldo. Ara fil-verità, ovvjament kienet xi ħaġa ħbar li ħaddija pożittiva, però diment li naħseb il-Juventus dejjem kellhom tim. Naħseb Ronaldo minkejja li salvana f'ħafna ċirkustanzi kien iktar e one man show fil-verità. Issa forsi qed nipprova naraħħa b'mod pożittiv biex niġġustifika. Fil-ħajja le hemm aktar żejn pożittiv. Imma jħarsu quddiem issa imut papa jilħaq ieħor. Jekk titilfu partita. Toħda ċajta l-għada joħjer ma ċajta xmija. Le jiena għal-kemm għal-Juventus minix dak il-persuna li tibdil il-burdata tal-ġurnata. Jiena pjuttost iktar għandi ħafna ħbib interisti u għallura meta nirbħu aħna nqgħod nibatilhom l-screenshots u fejek biex tipprovadni. Però jien mhux persuna li nieħu għalija, nibdew nagħmel, ġifieri jiena ċajta nħodha u I go with the flow, ħanejdu. Grazzi Ministru il kumplament tas-serata it-tajba. Lilkom it-telespettaturi qabel ma nħallikom infakkarkom li aħna fl-imkien ma' Bridgepoint qegħdin intukom iċ-ċans li żidu naqra stil fil-kamra tal-banju tagħkom jew inkella fil-kċina tagħkom billi tipparteċipaw f'kompetizzjoni minn tagħna li konna ta' kull ġimgħa mbagħad li toħorġu rebbieħ u x'vera ikonna rebbieħ fil-ġimgħa u mbagħad ikonna rebbieħ fix-xahar. Ta' kull ġimgħa qegħdin nurukom kelma differenti b'lingwa differenti li kollha jfissru kontenitur tal-iskart u mbagħad intom tridu tippruvaw taqtaw li ma lingwa edin nużaw għal dik il-ġimgħa. Tikkummentaw billi titħlu fil-paġna ta' Facebook tiegħi u minbonniċi.tv. Wasal il-ħin biex naraw naqra x'in il-kelma ta' din il-ġimgħa u x'imbagħad intom tibdew ir-riċerka tagħkom biex taraw naqra li ma lingwa edin nużaw u x'vera wasal il-ħin biex niżvelawlkom li ma kelma għandna lilkom illum. Din il-ġimgħa qegħdin nużaw il-kelma sobtunna. X'lingwa hi? X'lingwa qegħdin nużaw? Sobtunna. Idħlu fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi ombonniċi.tv u kkummentaw. Kif semmejtilkom għandna rebbieħ fil-ġimgħa però mbagħad għandna wkoll rebbieħ fix-xahar li jerbaħ rigali kbar, li jerbaħ wieħed mill-isbaħ modelli li għandhom Bridgepoint ta' Benz u x'vera wieħed mill-iktar modelli teknoloġiċi. U fil-fatt illum ħa nitkellem mar-rebbieħa ta' Ottubru li hija Mary Grixti suppost qiegħda fuq il-linja Mary. Is-sera tat-tajba Mary. Hello Owen, all right here. Kif inti? Jena tajba u ferħana ħafna. Proset, isma l-ewwel darba li jerbaħt. Iva. Proset, isma għaluli li mistaġbin kam inti dell-ettanta tal-lingwi, veru? Jeħu interess, ħajtek. Iġveri inti waħda minn dawk li għaxat jgħidu li inti jerbaħt meta kellek tikkummenta li l-kelma qiegħda bil-Franċiż. Iva, kelli naqrajnuna ta' ġifieri wkoll. Isma' imma rigal diffiċli biex taqsmu issa, però jista' jużaħ kulħadd. Iva, eżatt. Grazzi ħafna Mary mill-kumplament tas-serata tat-tajba, grazzi tal-segwit. Grazzi tal-programm, grazzi ħafna. Grazzi Mary mill-kumplament tas-serata tat-tajba, grazzi lill-Mary u l-daw kollha li pparteċipaw fil-kompetizzjonijiet tagħna, però fuq kollox grazzi dalli dejjem issegwuna hux vera. Prime time ser jieqaf hawnhekk inkun qiegħed magħkom għada fl-erba' kwart ta' wara nofsinhar għall-edizzjoni ta' Prime Time Preview. Inkomplu